Il-mulej ma'kom. Bijak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien in-nies bdiet tinġabar bl-eluf, kulħadd jaffeċ fuq xulxin. U Ġesu qabad jgħid l-ewwel nett id-dixxipli tiegħu: ilqgħu irwieħkom mill-ħmira tal-Fariżej, jiġifieri mill-wiġbi ieħor tagħhom. Xejn ma hu motti li ma jinkixifx, u xejn ma hu moħħbi li ma jsirx magħruf. Għalhekk kull ma tkunu wettu fid-dlam qatt jinstema' fid-dawl, u kull ma tkunu tkellimtu fil-widnejn fil-kmamar ta' ġewwa qatt jixxandar minn fuq il-bjut. Dan ngħidilkom ħbieb tiegħi, tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem u mbagħad ma jkunu jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħanurikom jien minn min għandkom tibżgħu. Ibżgħu minn dak li wara li jkun qatlek għandu seta' jixtek ġol infern. Iva ngħidilkom minn dan ibżgħu. 5 safar tal-bejt mhux żewġ soldi jinbiegħu, u anqas wieħed minnhom ma hu minsi quddiem Alla, u intom sax-xagħar ta' raskom kollu madud. Xejn la tibżgħu, għax intom aktar minn ħafna safar tal-bejt tiswew. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hemm kelma li Ġesu jgħidha b'enfasi fl-Evanġelju tal-lum: tibżgħux. Hi l-kelma li niltaqgħu magħha ħafna drabi fl-Iskrittura, speċjalment meta Alla isejjaħ lil xi ħadd u jagħtih missjoni. Dejjem jgħidlu tibżgħax. U Ġesu nnifsu uża kemm il-darba mad-dixxipli tiegħu tibżgħux. Għaliex Ġesu jgħid tibżgħux lid-dixxipli tiegħu? L-ewwel nett għaliex aħna qegħdin taħt il-ħarsien ta' Alla, Alla li jieħu ħsiebna. U għalhekk m'għandniex għalfejn nibżgħu, għax hemm Alla li jieħu ħsiebna. Ġesu għaw jgħid jekk jieħu ħsieb għasfur tal-bejt, mhux se jieħu ħsieb tagħkom. U għalhekk din lilna tagħtina ħafna kuraġġ u tgħinna wkoll fil-mumenti meta naħbtu nibżgħu biex ma ninħakmux mill-biża' għax nafu li hemm Alla li jieħu ħsiebna. Imbagħad Ġesu jgħid ukoll tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem. U qed jgħid hawnhekk għad-dixxipli stess u anki mbagħad dew jaraw l-importanza ta' din il-kelma ħafna l-ewwel insara meta kienu jgħaddu minn persekuzzjoni, uħud minnhom ukoll imutu martri għal Ġesu. U Ġesu jgħidilhom tibżgħux. Għaliex fil-fatt hemmhekk tkunu qed tagħtu xhieda u nafu illi l-martri kienu iż-żerriegħa fil-ħajja tal-Knisja, dik li taw ħajja ġdida lill-ħajja tal-Knisja. U nafu li martri ma kinux biss tal-ewwel żminijiet, baqgħu dejjem fl-istorja tal-Knisja, inkluż fi żmienna, nies li huma ppersegwitati minħabba l-fidi tagħhom, xi wħud ukoll jinqatlu minħabba f'hekk. Ma Ġesu jgħid ukoll ħanurikom jien minn min għandkom tibżgħu. U jgħid mhux minn Alla li salvana, immibża minn min jista' jtelliflek ruħek. Minn dak trid tibża. U jispjega aktar Ġesu wkoll jgħid ibża fis-sens ta' oqgħod attent minn min jista' jitħaq bik. Għalhekk juża dik il-kelma ħmira, jiġifieri
jitħaq bik għaliex minn barra jidher mod, minn ġewwa mod ieħor u għalhekk jista' jieħdok fit-triq il-ħażina. Minn dawn għandna nibżgħu. Ġesu jagħmilha ċara illi jistgħu jitqu bina ma balla ma jitħaq ħadd. U għalhekk anki jekk xi ħadd minn barra jkollu faċċata li mhix il-ħajja tiegħu vera ta' ġewwa, Alla jara il-qalb u għal Alla m'hemm xejn moħbi. U għalhekk lilna jistedinna wkoll biex aħna ma nittieħdux mill-pjaga tal-omertà meta jsemmi hawnhekk dal-ħabi Ġesu. Mill-pjaga tal-omertà li tfisser li inti taħbi biex isa ħaġa ma saritx, ħaġa ħażina, jew isek taħseb li se ssolvi billi taħbiha. Ġesu jgħid m'hemm xejn moħbi li ma jinkixifx u xejn li hu mistu li ma jinġib għad-dawl. Imma anki jekk ma jinkixifx quddiem għajnejna, imma quddiem Alla ekku eżatt m'hemm xejn moħbi. U għalhekk dan huwa importanti għal ħajja tagħna, speċjalment biex aħna ikonna s-sinċerità tal-qalb aħna u naħdmu nitolbu l-mulej biex qatt ma nkunu wkoll imqarqa minn min jagħmlilna ħsara għax ikun wiġġ ieħor. Tolbu l-mulej illum din il-grazzja li aħna inħarsu lejh fiduċja li joħsibna, jħarisna u jgħinna nelbu il-biżat tal-ħajja tagħna u nitolbuh ukoll biex iħarisna dejjem ħalli aħna ma nkunux imqarqa minn min itelfilna it-triq it-tajba u jħoddna fit-triq il-bogħod minnu.